Nilqakom lura l-flusek se nitkellmu issa dwar sostenibilita sostenibilità fid-dinja finanzjarja mat-tieni mistiden għana Matthew Farrugia. Matthew nsellim l ekun nilqek għall-programm. Thank you. Matthew, qed nisimgħu u niskellem de niskellmu dejjem iktar iktar dwar l-ISG u s-sostenibilità fid-dinja tal-finanzi. Tista' tagħtina idea ċara ta' xi tfisser esg u s sostenibilita fl-investimenti? bħala ESG, meta nitkellmu fuq ESG, nitkellmu fuq environmental, social u governance fil-kumpaniji, fil f'dok il-kumpaniji li n-investu fjom. Imma d-definizjoni n-fissa jeda xej vaga. Li mu iġ vaga kum bat għanna fil-regolazzjoni li t mill-Europa xinu investiment sostenibli, jow kif fil-regulation, sustainable investment. Sama meta niġu għal sustainable investment għanna kriteri specifiċi li Again, ta ti'na' regulation. Per eżempju, l ewwel kriterju u li e, l-kumpanija ikolla governanza tajba. Bħala eżempju, bażiku li ma tkunx involuta money laundering, per eżempju, mm -hmm. jew tax evasion, affarietek. Kriterju jihur un fil-kumpaniji fil biex kun sustainable investment għandu e, xaq samma l-effett negattif li kumpanija jew entita jistaj kolla jew fuq l-ambient, per esempio, t-nidġis tal-arja, t tal-bahar, tal eh, affetti, -er affetti negativi fuq il-biodiversita' fl-erja s-fejto opera, jowin affetti negativi fuq il soċjeta jekk jinvoluta farmi kontroversjali, per esempio, jow mm -hmm. jekk n-piega child labor, forced labor, farjetek. l aħħar kriterju, forsi forse liktar wieħed uh, strett u għandu sa mal attività tal-kumpanija. Ta, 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 ta so jekk il-kumpanija hija involuta f'attivitajiet attivitajiet li huma favur l-ambjent, per eżempju, kumpanija li timmanifattura, manifattura uh, ekwipment, equipment li ħajna għasit nġis tal-ilma. Dak huwa favur l-ambjent, jimprovja l-ambjent u għalek jitqis bħala sustainable investment. għaliex mm -hmm. għanna da detta li dettalji kolla fil-regulation biex nefetaw dak li jidu mm l-greenwashing -hmm. li nishtru jew nbijaw, Investimenti li nejdu l-om sostenibli ma' ma' jkunux <small>, fil-verita. Semmejt -hmm. il-regulations, uh, reg uh, xinu ma' l-obligi regolatori li kumpaniji li joffru servizz finanzjarju sa' għandom mm -hmm. issegwu fil-konfront tal-klienti tal taħħom? Metta' nġu għall-obligi uh, tal-kumpaniji ta li juffru servizz finanzjari, liktar obligu naħseb relevanti li nistaw nitkelmu fu u l obligu li il-preferenzi tal-klienti taħħom uh, fej għandu xaqsam sostenibilta jihdum intu account. Mm -hmm. Kif jihdum intu account? Billi bazikament jibdajt jihdu klijedu l-fact find. Li huwa bazikament client profile li dal-kumpanijij għandhom tal-klienti taħħom. Issa, mm -hmm. kif għandhom jittihdu intu account daw l-preferenzi ta' sostenibilta? Mux jistennaw li l-klienti jħu jk jkunu proattivi u jmorru u jisaqsu l-klienti x-preferenzi ta' sostenibilta għandkom. Mm -hmm. La darba jinġabru daw l-preferenzi, naturalment, għajkunem l-obligu li nir rispettawu daw preferenzi mm -hmm. Mm -hmm. Mm -hmm. La darba e, ikolna daw l-preferenzi u kol, rrit ikolna ċertu prodotti li jilgħaw daw il preferenzi u rrit ikunem metodologija soda robusta biex nevetaw again greenwashing biex nilqaw il-preferenzi ma il-prodotti, biex nas-sugra ruħna li l prodotti vera jikkejterjaw għal-preferenzi. Sambat jem obligi oħra, per eżempju, xie mhux tajiet mux kolla jiridu jiddetaljaw l impatt negativ tal-investimenti taħħom fuq l ambjent u fuq s-soċieta ma... Ma farsi pas-pas Pas-pas u mux għal-istituzjoniet kolla. Ġifiri, metju inti li klient um, jista jesprimi l-interess tijaw li qabel juhu parir, ġifiri dan biex Ako. li jinvesti f-prodotti sostenibli u şey. xekk. Forsi tajdin nafti tiktar kif, kif tinġabar di. Um, so, il-klient il ħajati preferenza uh, fuq sostenibilta biex kull parir jew kull deċiżjoni ta' investiment li, li tittieħed għandhom tiegħu fil-każ portfolio management, per eżempju, tinkludi il preferenza U għalhekk issir għad declined profile stage. Eżatt, għalhekk issir minn qabel. Umbat hemm -hmm. um, um um, um il kustjoni tal-preferenzi x'in huma. So mbagħad mm -hmm. um għandek um, numru ta' kategoriji ta' preferenzi li hemm ċertu range mill-iktar laxka, l iktar stret. Nibdow bil iktar laxk mm -hmm. li klient jista preferi li kun eh, ma jkollux preferenza li investi fi jew sostenibilta jowle. Muxet nejdu ma investix, nejdu ma, ma tamilx differenza li. Mm -hmm. Jista jkun u preferenza li l-investimenti tijaw eh, forse ma jkunux sostenibli imma ma jkawzawx danni mm -hmm. lill ambjent mm -hmm. jew s-soċieta. Mm -hmm un um preferenza da iktar stretta minnek li l-investimenti jipromuovu ċertu karakteristiċi uh, jow jew favur l-ambjent jew favur s soċjetà Biex nġi per eżempju, li ta' manufattura l-computers toħroġ bond biex l-operar taħħa ikun iktar inġes inqas l-ambjent per eżempju. Avolja mhuwiex sostenibbli as saċ għax il-kumpanija tagħmel il-computers, il-bond il il-nifsu il-dejn għati promuovi l-ambjent għaxi mm -hmm. naqqas it-nijġis. Mm -hmm. Jow għad-dirittu raffu fondi li promuovi jow l-ambjent, jow soċjeta, jow it-nej jumma juma. Umbat li ktar preferenza stretta, tip ta preferenza stretta, i dik li tkallimna fil-bidu. Uh -huh. So, sustainable investments li għandu xaqsa regulation bidaw kriterji kriteri li sammejna. Mm -hmm. Issa jekk persuna tesprimi ċertu preferenzi għal prodotti sostenibli. Dan ifisser l-investimenti li jista' investi fihom iridu jkunu limitati għal dawk li huma sostenibli biss? Assolutament le. So meta klient jagħti preferenza, il-preferenza il tiġi jisprimija billi jagħti persentaċġ minimu. Ġifieri mm. jiena bħala klient għamurant minni ti profdi li serviz u ħanajt nishti nżom 10% tal-portafolti għaj eh, f-prodotti li promuovu l-ambjent, mm -hmm, per eżempju tal-ambjent. Dik l-10% fil-mija deċiddija jiena bħala klient. Okay. So, jekkux 10%, jekkux design, jekkux ħamsa fideja kompletament. Mm -hmm ġifiri portafoll, jista um, impattat patat âm, negativ li s-sorri għiġin biexħati minħabba din lazla? <gri> meta nazlu e, l-investimenti sostenibli, għasab l-għolnet ta’ xejta miznomer, għax meta nitkellmu fuq investimenti sostenibli, ħafna drabi na s għom ma' eco friendly products, jew ma' organic li kunu da' xejk tar-oljina, l negative connotation. Imma, l-impatt negativ fuq portfolio nħob n'uża l espressjoni id dar dar x-lajn li t minnha. xroqmenna. Għalix, għax jekk kumpanija ma' t l-ambient, ma' t kas l li t-opera finanzjarjament ħatkunin as-sostenibli u kol. So, għat għas tamil il-flus, so, fl-axar minn l-axar l-investitur jekk jek ma mm -hmm. tkunx kapaċi tamil għasek mm -hmm. flus. Mm -hmm. Grazie ħafna, Matthew, suġġet interessanti ferm, u għazgur għan nisimaw iktar idwarru. Aħna l-lum għan ifu għawn, fit minn programmi għor ta' flusek, jina pħaldejam nishtiq nirin grazie il New Age Media, nirin grazie Kru tekniku ta' Net Television, ngrazz l sponsor si għaj fuq kollox l-kom tal-li segwejtu jnerġan ma'kom il-ġimad diħla. Saħħa grazzi.